Fl-aħħar sħarriġ tal-ġurnal Malta Today li ġie ppubblikat fil-ħarġa tal-Ħadd, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla jżid fl-appoġġ u għażid aktar minn punt ta' perċentwal, żieda ta' 1.1% sabiex laħħaq 30.4%, żieda fuq l-istħarriġ tax-xahar li għadda. L-istħarriġ juri li għabbażi ta' reġjuni li l-Partit Nazzjonalista għandu fidejh il-maġġoranza tal-appoġġ fit-Tramuntana ta' Malta bi kważi 5% iżjed mill-Partit Laburista. Filwaqt li fil-Punent iż-żewġ partiti jinsabu ras imbras. Dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista qed igawdi vantaġġ perċentwali fost dawk il-persuni li stoktaw l-edukazzjoni tagħhom fuq livell terzjarju vantaġġ ta' kważi 10%. Waqt kollega man telefoniku mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li se jkun qed ikompli jaħdem favur il-partit għal ġid ta' pajjiżna. Se nkompli nkun iktar determinat, se nkompli nġedded u nsaħħaħ il-partit. Kif anke smajtu, kif anke rajtu, ħankun qiegħed nara illi kull min irid, kull min kien jagħti semu, se jibqa' jagħti semu imma se nara li jkomplu jesqu l-qudiem nies ġodda, nies bħiliet differenti, nies ta' etajiet differenti biex il-koll flimkien bl-esperjenza u bl-enerġija nkunu nistgħu nkomplu nagħmlu dan il-partit aktar u aktar relevanti. Ta' min wieħed jinnota li l-perċentwal ta' persuni li vvotaw lil Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 u issa qed jgħidu li huma se jivvotaw lil ħadd żdied. Net News kellem ma' deputat nazzjonalista Herman Skevone fejn filwaqt laqa dan ir-riżultat pożittiv u qal li xorta waħda temm xogħol xi jsir min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Juri li l-Partit Nazzjonalista iggwadanja fuq l-aħħar stħarriġ madwar 9,000 vot. Però minn kedan kollu għadu juri li l-partit għad baqalu ħafna x'jaħdem, partikolarment f'dik il-faxxa ta' nies li votaw fl-aħħar elezzjoni lil Partit Laburista li kienu tradizzjonalment nazzjonalisti u allura ma' din il-faxxa il-partit għad irid jikkomunika aħjar, għad irid jipprova li jista' jkun il-gvern alternattiv. Fuq livell nazzjonali, skont dan l-aħħar stħarriġ, kieku ssir elezzjoni ġenerali llum, il-Partit Laburista jikseb 44.9% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jikseb 32.4%, żieda għall Partit Nazzjonalista u tnaqqis għal dak Laburista.